Bisem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-paċi ma'kom. Uti jew narfu ħtijietna biex nitħejjew tajjeb ħalli niċċelebraw il-misteri qaddisa. Nistqarla Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li nadnibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-emil u bil-ħallejt mirijieti. Tija tiegħi, bl-akbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob li l-imqazza Marija dejjem Verġni, lill-anġel qaddissin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija lill-mulej Alla tagħna. Iħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Gloria in excelsis Deo.
nitolbu u Alla intqajjimt lil San Ġwan Battista biex lil Kristu l-mulej l-estilu poplu mħejji sewwa. Għatina l-grazzja li nġarbu feħ tas-sema u mexxi l-femijiet tal-qaddeja kollha tiegħek fit-triq tas-salvazzjoni u slim. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li walla u miegħek jgħixu jistaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. L-ewwel lezzjoni. Qari mill-ktieb tal-profeta Iżajija. Isimgħuni, Gżejjer, għatuni widen, popli mbeda. Il-mulej mill-ġuf sejjaħli, miħdejn dan ommi ftakar fismi. Għamilli fommi xabla msinna, taħt id-del ta' idu ħbini. Għamel minni fleġġa maħtura, fil-barzakka tiegħu ħbini. U qalli, Iżrael, inti l-qaddej tiegħi, bik jiena nkun infaħħar. U jien għedt, għal xejn inkeddejt u fix-xejn ħlejt saħti. Imma l-ġustizzja tiegħi fil-mulej u l-ħlas tiegħi għand Alla tiegħi. U issa tkellem il-mulej li miħdan ommi għamilni qaddej tiegħu biex għandu inreġġa lura l-Ġakob u biex Iżrael jinġabar miegħu mill-ġdid. Għax jien kont infaħħar f'għajnejn il-mulej u Alla tiegħi kien il-qawwa tiegħi. U qalli, tkun ħaġa żgħira wisq għalik li inti tkun il-qaddej tiegħi biex tqajjem biss it-tridu ta' Ġakob u treġġa lura l-fdal ta' Iżrael. Jiena nagħmel minnek dawl għall-ġnus biex is-salvazzjoni tiegħi sa tru fl-art tinfirex. Il-kelma tal-mulej. San risponsorjali ngħidu flimkien, inroddu ħajr għax tal-għaġek għamiltni. Inroddu ħajr għax tal-għaġek għamiltni. Mulej, int talbinni u tarafni. Int taf meta noqgħod u meta nqum. Int taraf mill-bogħod ħsibijieti. Int taraf il-mixi u l-waqfin tiegħi. Triqati kollha inti tafhom sewwa. Rispons, inrodlok ħajr għax tal-għaġeb għamiltni. Int sawwart il-ġewwieni tiegħi u f'ġuf ommi int nissiġni. Inrodlok ħajr għax tal-għaġeb għamiltni. Tal-għaġeb huma l-emejjel tiegħek. San rispons, inrodlok ħajr għax tal-għaġeb għamiltni. U l-ruħ inti tafa tajjeb, ma kienx moħbi għadmi minnek. Meta kont qiegħed insir fis-satra u ninstiġ fil-għan tal-art. Inrodlok ħajr għax tal-għaġeb. It-tieni lezzjoni qari mill-ktieb tal-Atti tal-Apostli. F'dak iż-żmien Pawlu qal: Alla lil missirijietna qiegħed il David bħala sultan tagħhom li għalih ta' din ix-xhieda. Sibt il-David bin Ġesse, raġel skont qalbi, li jagħmel dak kollu li jien irrid. U minnu nislu li Alla, skont il-weda tiegħu, ġieb għal Iżrael Salvatur li hu Ġesu. Qabel il-miġja tiegħu, Ġwanni der ixandar mamudija tandema lil poplu kollu ta' Iżrael. U meta kien wasal fit-tmiem il-ħidma tiegħu, Ġwanni qal: Jien minix dak li jintom taħsbu li jien. Dan ġej warajja u jien anqas jistħoqli inħoll il-qorq ta' riġleħ. Ħuti u liet in-nisel ta' Abram u intom li tibżgħu minn Alla lilna ġiet mibgħuta l-bxara ta' din is-salvazzjoni. Din il-kelma tal-mulej.
int tfajjel tissejjaħ profeta tal-oli għax tmur qabel il-mulej biex tħejjilu triqatu. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju ta' San Luqa. Elizabetta għal-ila żmien li teħles u kellha tifel. Il-ġirien u qrabata semgħu li l-mulej wera ħnina kbira magħha u marru jifirħu magħha. Meta mbagħad fit-8 jum ġew biex jagħmlu ċ-ċirkonċiżjoni lit-tifel, riedu jsemmuh Zakkarija għal missieru. Imma qabżet ommu u qalet le, imma Ġwanni ikun ismu. U qalula ma hemm ħadd li jismu hekk fost qrabatek. Imbagħad bdew jistaqsu bis-sinjali lil missieru x'rid isemmih. U hu talabhom xi ħaġa fuq ix jikteb u kiteb hekk. Ismu huwa Ġwanni. U kulħadd baqa' mistaġeb. Dak il-ħin stess Zakkarija infetaħlu fommu, il-sienu nħall u beda jitkellem u jiffaħħar l-Alla. U l-ġirien tagħhom il-koll qabadhom il-biża' u bdew ixerdu dawn il-ġrajiet kollha mal-għoljiet kollha tal-Ludija. U kull min kien jismagħhom kien iżommhom f'qalbu u jgħid mela x'għad ikun dan it-tifel. U tassew qid il-mulej kienet miegħu. It-tifel kiber u ssaħħaħ f'ruħu u baqa' jgħix fid-deżert sa dakinhar li ħareġ quddiem Iżrael. Il-kelma tal-mulej. Din is-sena ippermettuli noffri riflessjoni qasira anke li ħafna sħana dwar uħud mill-atteġġjamenti li jindika San Luqa fir-rakkonti tiegħu ta' twelid tal-Battista ta' Ġwanni li għadna kemm smajna. Elizabetta l-ila żmien li teħles u kellha tifel. Dawn il-kelmiet iseħħ il-kliem ta' Gabriel lil Marja ta' Nazaret u wara l-qariba tiegħek Elizabetta dik li kienu jgħidu li ma jistax ikollha tfal diġà is-sitt xahar li qiegħda tistenna tarbija. Il-Madonna tħaffef lejn għajn Karem, post li għadu sal-lum isaħrek bil-ħlewa tiegħu, mhux il-bot minn Ġerusalem, u hemmhekk taqdi u tgħin lil din il-mara li abbaqala 3 xhur biex teħles. Aħna nafu li mbagħad niċċelebraw it-twelid tal-Messija bħala għada 6 xhur. Il-kalkoli
ta' twelid tal-Battista u twelid tal-Mulej huma ideali apparti li huma marbutin ukoll mal-istaġuni u b'xi mod maċ-ċiklu tax-xemx. Mhux ta' bxejn tradizzjoni antika ssejjaħ il-festa tal-lum bħala il-miliet fis-sajf, the summer Christmas. L-ewwel reazzjoni u atteġġjament li semmi l-Evanġelista huwa is-smieħ. Il-ġirien u qrabata semgħu lil Mulej wera ħniena magħha. Hija bxara tajba, evanġelju, dik li qegħdin aħna niċċelebraw illum, l-aħbar it-tajba li Alla wera ħniena ma' Elisabetta u ma' Zakkarija u li ta' lill-Iżrael profeta li kellu ir-rwol importanti iħejji triq għal-Messija u jindikah. Nistgħu ngħidu li jekk irridu insibu l-kobor ta' Ġwanni l-Battista u għal-Papa tiegħu stess fil-Benedictus li jagħti s-sintesi tar-rwol tiegħu u inti tħejji poplu biex jilqa' lil-Mulej. Li tiela bħax-xemx tiela, ġej bħax-xemx tiela. Mis-smieħ naslu għal-ferħ. Dawn huma kollha atteġġjamenti li jixirqu għan-nisrani u li llum il-kelma tal-Alla qiegħda twaslilna. Mis-smieħ ejjew ukoll nagħtu ħin għal-ferħ. Marru jifirħu magħha. Nistgħu ngħidu li l-ferħ tal-Evanġelju qatt mu ferħ individwalista. Il-ġirien jiltaqgħu flimkien imorru għand Elisabetta jifirħu magħha. It-twelid tal-Battista iġib dan il-ferħ. Dan il-ferħ li huwa sinjal li Alla qiegħed jaħdem fostna. Il-kelma ferħ nerġgħu nisimgħuha fil-lejl tal-milied bħallum 6 xhur meta l-Anġlu tal-Mulej stess jgħidilna Annunzio vobis gaudium manium, inħabbrilkom ferħ kbir. Illum twildilna Salvatur li hu Kristu il-Mulej. Imma l-ferħ huwa stedina biex aħna ninaqdu u nammiraw il-ħniena li Alla juri magħna. Il-Mulej juri ħniena wkoll mal-missier. Kif jikkonferma l-isem ta' Ġwanni Alla ħanin, kulħadd jistaġeb bil-fatt mhux biss li l-omm u l-missier ftehmu, dik hija ħafna drabi propju oġġett ta' ammirazzjoni partikolari, mod speċjali fuq l-isem tat-tarbija li jiftehmu l-omm u l-missier huwa kważi mirakolus. Għax kulħadd irid iċedi xi ħaġa, imma f'dal-każ iż-żewġ ġenituri qablu. U għalhekk nimmaġina li l-ewwel ammirazzjoni, l-ewwel staġib kien fuq dan il-qbil bejn l-omm u l-missier li jinsistu li l-isem tiegħu
huwa Joħanan Alla ħanin. Imma din dal-atteġġament jikber meta Alla jikkonferma l-ħniena li juri ma' Zakkarija billi jerġa' jinfetaħlu fommu. Il-sienu inħall u beda jitkellem u jfaħħar l-Alla. Mela l-istaġib tal-komunità imma mbagħad il-profezija tal-missier li jitkellem u jfaħħar l-Alla. Kemm għandna x'nitalmu minn Zakkarija aħna l-Maltin li ħafna drabi meta nitkellmu mhux dejjem infaħru l-Alla. Il-ġirien mbagħad jgħaddu minn atteġġjament partikolari ħafna. Qabadhom il-biża'. Dan il-biża' x'inhu? U għaliex huwa atteġġjament li ta' min ninnotaw f'din il-festa. Ħafna drabi l-biża' fl-Iskrittura hija reazzjoni tal-umanità quddiem id-divin. Pietru wkoll quddiem Ġesu jinżel għall-kubtejh u jgħidlu dbiegħat minni għax ma jistħoqlix li nkun qrib, jiena midneb. Ma ninsewx ukoll l-istedina tal-Anġlu Gabriel kemm lil Marija kif ukoll lil Zakkarija la tibżax. Għaliex l-istint tal-umanità quddiem l-esperjenza tal-qawwa divina hija l-biża', mhijiex it-terrur, imma id-don tal-Ispirtu li aħna wkoll insejħulu il-biża' ta' Alla. Kemm għandna bżonnu dan l-atteġġjament? Aħna li qed nikbru f'soċjetà li kuljum tissekolarizza ruħha ftit iżjed u li tilfet dan l-atteġġjament tal-biża' tal-mulej. Alla donnu m'għadu jbeżza lil ħadd. It-Taljani jgħidu għal xi kaljolino simpatico abbajja ma non morde. Abbajja ma non morde. U donnu Alla l-imbierek biex nużaw il-metamorfizmu tagħna sar dak il-pet sempliċi simpatiku che abbajja delle volte ma non morde mai. Mentri għalkemm Alla ma jitterrorizzaniex għax San Ġwan stess jgħid fejn hemm l-imħabba m'hemmx biża', imma l-biża' ta' Alla jibqa' don tal-Ispirtu Santu. L-Ingliżi jittraduċuh forsi bil-politically correct a sense of reverence. Imma hemm ukoll ċertu verità li jekk mhux it-terrur jiena lil Alla nibża' minnu meta nagħtih il-post li jixraqlu. Ma nabbużax mill-ħnina tiegħu. Ma nippretendix li nagħmel x'nagħmel jgħaddi kollox u iwa u mbagħad jaħfirli. Kemm ħaġa sabiħa li niftakru li l-qaddisin kellhom sens delikat ħafna. Jekk inti timpenja ruħek għal xi ħaġa u balla bħala xut, għalik dik tkun kelma li torbot. Bdew ixerdu dawn il-ġrajiet kollha mal-għoljiet tal-ludija. Il-biża' li ħassew daw in-nies huma u jirrealizzaw kemm qawwija l-id ta' Alla ma kienx biża' li jipparalizza,
imma biża li jitrasformuhom f'evanġelisti. Min jieħu lill-Alla bis-serjetà li tixraqlu ma jistax ma jxerriġ l-aħbar it-tajba li rċieva. Min jieħu lill-Alla bis-serjetà għal min Alla mhux żero kbir bħalma kien iħobb jilmenta Don George Preka għal ħafna nies u qed ngħidu 50 sen ilu aħna 60 sen ilu kien jgħid imma bitnejida anke fl-aħħar recordings li rnexxielhom jisirqulu l Don George. Hemm din it-tnejida għal ħafna nies Alla żero kbir. Mela kieku kellu jitkellem illum Don George Preka x'jgħid. X'jgħid meta jħares lejn is-soċjetà tagħna. Una nullità. Imma min Alla jieħdu bis-serjetà u l-kelma li jagħti lil Alla għalih tkun kelma li torbot għax għandha xxut li jara u jifhem il-qalb. Allura ma jkun hemm l-ebda poter ta' din id-dinja, tal-ebda saltna li iliġmu jew jimpedih milli jxandar il-kelma. Kull min jismagħhom atteġġjament ieħor, kull min jismagħhom kien iżommhom f'qalbu. Kemm hi ħaġa sabiħa li aħna u nixtarru l-kelma inżommuha f'qalba. San Luqa jgħidha wkoll din il-ħaġa dwar il-Madonna. Għal darba darbtej fl-istess Evanġelju ta' San Luqa insibu lil Madonna dak li tisma', dak li tinnota, iżżomm kollox f'qalba. U San Luqa din japplika wkoll għal daw in-nies li iltaqgħu ma' Alla billi raw kif ħadem f'Elisabetta bil-miraklu tal-maternità tagħha u fir-raġel tagħha bil-miraklu tal-paternità tiegħu għax ci voljono due u il-fatt li dan l-immuta issa reġa' irkupra il-vuċi. X'għad ikun dan it-tifel? U tassew id il-mulej kienet miegħu. Ki konna niġbru l-kobor ta' Ġwanni l-Battista, nifmu li anke fil-ħajja tiegħu stess Ġwanni għex dawn l-atteġġjamenti li jiċċelebraw it-twelid tiegħu. Imma jekk irridu nifmu xiġifieri ir-rispett ta' Ġwanni lil-mulej u l-biża' lejh u għall-kuraġġ li wera quddiem Erodi u Erodijade meta iddenunċja l-adulterju tagħhom u ħalla rasu għall-verità. Jekk irridu nifhmu il-kuraġġ, il-lealtà u l-qdusija ta' Ġwanni, ejjew nifhmu l-umiltà kbira tiegħu meta jgħid jiena niċkien biex jikberu. Quddiem dawn il-kliem kull pretensjoni tagħna, kull supervja tagħna, kull rankurja u rabja jinħallu bħassilġ f'din ix-xemx. Jeħtieġ niċkien jien u jikberu. Nitolbu l-interċessjoni ta' Ġwanni l-Battista biex jagħtina dan is-sens ta' reverenza, venerazzjoni, biża ta' Alla li permezz tiegħu aħna ma jkollna l-ebda problema li niċkienu biex fil-qalb tagħna jikber il-mulej.
Jina nemmen falla wieħed il-missier li jista' kollox li ħalaq is-sema u l-art, dak kollu li jidher u dak li ma jidirx. U f'mulej wieħed Ġesu Kristu iben waħdini ta' Alla, imnissel minn missier qabel kull żmien. Alla minn Alla, dawl minn dawl, Alla veru minn Alla veru. Imnissel mhux mamul, natura waħda mal-missier u bih sar kollox. Niżel mismewiet għalina l-bnedmin u għal-fidwa tagħna. U għal-ġisem bis-seta tal-Ispiritu Santu minn Marja Verġni u sar bniedem. Salbu ħalina bata ta' Ponzju Pilatu, miet u difnuh. U fit-tielet jum qam minn bejn l-imwiet skont il-kodba mqazza. U tela s-sema u jgħat fuq il-lemin tal-missier. U għandu jeġa jiġi bil-glorja biex jagħmel ħaq mill-ħajjin u mill-mejtin. U s-saltna tiegħu ma jkollix tmiem. U fl-Ispiritu Santu mulej li jagħti l-ħajja, li ġej mill-missier u mill-libel, li hu meqjum u mweġġa flimkien mal-missier u mal-libel, u li tkellem fom il-profeti. U fi Knisja waħda, qaddisa, kattolika, apostolika, nistqar mudija waħda għal-maħfra ta' dnubiet, u nistenna l-qawma mill-imwiet u l-ħajja ta' żmien li ġej. Amen. Ħuti eżis nitolbu bl-umiltà lill-Alla missierna li wara l-ħniena kbira tiegħu meta bagħat lil San Ġwan Battista bħala prekursur ta' ibnu u ngħidulu mulej mexxi l-passi tagħna fit-triq ta' slim. Mulej mexxi l-passi tagħna fit-triq ta' slim. Għall-Knisja biex tkun strument ta' ħniena u maħfra biex xandir tal-kelma u bis-sagramenti nitolbu. Mulej mexxi l-passi tagħna fit-triq ta' slim. Għall-bnedmin li għadhom fid-dlam tan-nuqqas ta' fidi biex jaslu jarfu lil Ġesu bħala s-Salvatur tad-dinja nitolbu. Mulej mexxi l-passi tagħna fit-triq ta' slim. Għall-familji biex jilqgħu bil-ferħ id-don tal-ħajja kif laqgħuh Eliżabetta u Zakkarija nitolbu. Mulej mexxi l-passi tagħna fit-triq ta' slim. Għalina l-koll biex insiru xhieda koraġġużi ta' Kristu u tal-verità tal-Evanġelju bil-kliem u bil-emil tagħna nitolbu. Mulej mexxi l-passi tagħna fit-triq ta' slim. Mulej Alla tagħna birek il-poplu tiegħek u bl-interċessjoni ta' San Ġwan il-Battista li ħejja triqa libnek mexxi l-passi tagħna fit-triq ta' slim bl-istess Kristu Sidna.
Nitolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Permezz ta' dawn l-offerti mulej li qegħdin inpoġġu fuq l-altar tiegħek, għatina li niċċelebraw kif jixra it-twelid ta' dak li ħabbar il-miġja tas-Salvatur tad-dinja u rih meta wasal bi Kristu Sidna. Il-mulej ma'kom. Nerfgħu qlubna l-fuq. Niżuħħal il-mulej Alla tagħna. Sewa u xieraq tassew mulej mistier Qaddis, Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kull imkien inrodu lek ħajr bi Kristu Sidna. Aħna nfaħruk għall-ġubijiet li għamilt f'San Ġwanni il-Battista il-Prokursur ta' ibnek li intollejtu fl-aqwa ġieħ fost daw kollha li twildu minn nisa. Sa minn qabel dwelidu waqabeż bil-ferħ kif ħass li waslet is-salvazzjoni tal-bniedem u twelid tiegħu kien ta' ferħ kbir għal ħafna u waħdu fost il-profeti kollha wera l-ħaruf tas-sagrifiċċju tal-fidwa tagħna. Għammed bl-ilma lil-min tagħna l-Magħmudija biex l-ilma jieħu l-qawwa li qaddes u bih tixrid ta' demmu tal-aqwa xhieda għall-Kristu. Għalhekk flimkien mal-qawwiet tas-sema qatt ma nieqfu nfaħruk fuq l-art u bla qiegħda ntennu lill-kobor tiegħek.
Għaddis ta' sewint mulejn u jistoqlok it-tifħir tal-ħolqien kollu, għax bibnej Ġesu Kristu sidna u bil-qawwa tal-Ispirtu Santu, inti tagħti l-ħajja, kollox tqaddes u tibqa' dejjem tiġbor għalik poplu biex mintluħ ix-xemsa nżula issirlek offerta safja. Għalhekk mulej ġejna quddiemek dawn l-offerti biex ikunu konsagrati lilek. Miċ-ċogontana nitolbuk għaddishom bl-Ispirtu tiegħek biex isiru il-ġisem u d-dem ta' ibnek Ġesu Kristu sidna li bi kmandament tiegħu qegħdin niċċelebraw dan il-misteru. Għaxu fil-lejli fih ingħata lina bħal ħobs radlek il-ħajr, birek, qasam tal id-dixxipli tiegħu u qal. Ħudu u kulu l-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Hekk ukoll wara li klaħal kalċi radlek il-ħajr, direk tal id-dixxipli tiegħu u qal. Ħudu u ixorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-dem li jxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħek. Dan u l-misteru tal-fidi. Għalhekk mulej aħna u nagħmlu dan tifkira tal-passjoni li biha ibnek fdina u tal-qawmin u tlu glorjus tiegħu fis-sema. Aħna li qegħdin nistennew u nittamaw it-tieni biġġja tiegħu bratti l-ħaj nofrulek dan is-sagrifiċċju ħaj u qaddis. Ħares nitolbuk lejn l-offerta tal-Knisja tiegħek. Ara fiha l-vittma li bis-sagrifiċċju tagħha rid terġa' tħabbibna miegħek. Għamel li aħna li se nissaħħu bil-ġisem u d-dem ta' ibnek, nimtlew bl-Ispirtu qaddis tiegħu u nkunu ġisem wieħed u ruħ waħda fi Kristu. Nitolbu li hu jagħmel minna offerta li tibqa' għal dejjem quddiem biex inkunu nistgħu niksbu l-wirt mal-magħżulin tiegħek, mal-Verġ Imqazza Malla Marija, ma' San Giuseppe, mal-Apostli u l-Martri Glorjusi tiegħek, ma' San Ġwan Battista u mal-qaddissin kollha li kif nittamaw jitlu dejjem għalina quddiem. Ġotta fil-ħamba, il-Knisja tiegħek u l-Knisja tagħha fil-dinja li għaddiet tiegħek il-Papa Franġisku, jisqof tagħna tares, jisqof ġewlija tiegħu, jisqfijiet u l-Ministri kollha tiegħek u l-poplu kollu li tiksir tal-li. Il-qabil tiegħha tal-mustawqat, tagħtini l-familja, tagħti l-kabar madwarek, ħaġa l-istirħan, billu li ġew kollha kull fejn sabu u għadhom jagħtu l-koll. Fejna l-kulna minn u għal dawk kollha daħalja fis-sawa tiegħek, daħħalhom fis-salma tiegħek, fejn nittamaw li aħna wkoll qed naslu biex il-koll fil-dnien
li tagħtu għal dejjem is-seħħ tiegħek bi Kristus minna li bih inti tħawwar id-dinja kull. Fi Kristu ma Kristu fi Kristu jingħata lilek Alla missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġu glorja għal dejjem ta' dejjem. Għallimna u ridna namlu liben ta' Alla, Ġesu, għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti f'ismu wieħed li tqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li tritin kif fis-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna għal ma naħfru l-minu ħati għalina. La ddaħalniex fi tiġrib, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tiebu ħina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem midnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li għadt lill-apostli tiegħek inħallilkom is-sliem, natikom is-sliem tiegħi. La tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Ħadd jaslimu l-għaqda li int trid fiha, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Nagħtu sinjal ta' paċi lil xulxin. danu l-ħaruf ta' Alla, danu li neħi d-nubiet tad-dinja, ħenin dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda biss kelma waħda u ruħi tkun infejqa.
nitolbu. Mulej inti saħħaħtna dan li kell qaddis li tajtna mill-mejda tal-ħaruf tas-sema. Għamel li l-Knisja tiegħek tifraħ bit-twelid ta' San Ġwan Battista u tilqa' lil dak li kien imħabbar minnu bħala l-awtur tat-tnissil ġdid tagħha. Ibnek Ġesu Kristu Sidna li għax u jsaltan għal dejjem ta' dejjem. Aħna niġu għat-tmiem ta' din is-solennità kbira bir-repożizzjoni ta' relikwja Aziza ta' San Ġwan Battista. Nixtieq nawguraw nifraħ grupp ta' saċerdoti li konċelebraw din l-Ewkaristija magħna llejla u li qegħdin jiċċelebraw 50 sena saċerdozju. Nifirħulhom u nawgurawlhom anke ċabċipa tixraq naħseb. Inkluż lil Monsignor Arċisqof Emeritu. Il-mulej ma'kom. Ikun imbirek isem il-mulej. Lajnuna tagħna f'isem il-mulej. Iberikkom Alla li jista' kollox. Il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu